18 il-familja se jkunu qed jibbenefikaw minn blokk appartamenti ġodda tal-akkomodazzjoni soċjali f'Ħall Kirkop u ma se jingħataw post sikuru modern fejn jistgħu jibnu ħajjithom u jgħixu ħajja diċenti. Dan l-impenn jirrifletti l-impenn soċjali tal-Gvern u wkoll dak li twiegħed fil-manifest elettorali Malta flimkien dwar dan il-qasam. Meta nawgura l-proġett, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes irmarka li l-akkomodazzjoni soċjali bdiet minn fond ta' 10 miljun euro u llum l-investimenti laħħaq 43 miljun euro, jiġifieri żieda ta' 200%. Fakkar li dan huwa xhieda ta' fejn tħabbat il-qalb soċjalista tal-Gvern li se jkompli jaħdem qatih biex kull persuna jkollha saqaf fuq rasa. Introduċejna l-equity sharing, għalhekk għamilna wkoll l-appartamenti tal-Gvern, għalhekk issa tajna l-għajnuna l-first time buyers, għalhekk tajna wkoll ċertu inċentivi għal min irid jinvesti fil-proprjetà tiegħu bl-iskop huwa li kemm jista' jkun intejbu l-mobilità soċjali. Il-Ministru qal li se jkompli l-ħidma sabiex jitlestew aktar postijiet tal-akkomodazzjoni soċjali, għal ukoll li flimkien mal-uffiċjali tal-Awtorità tad-Djar se jżur iktar xogħlijiet li bħalissa għaddejjin fuq proġetti ta' akkomodazzjoni soċjali madwar Malta u Għawdex. 18 il-familja li se jkun qiegħed jilqa' dan il-proġett f'Ħall Kirkop se jgħaddu minn proċess tal-applikazzjoni u verifiki skont l-istrateġija ta' allokazzjoni li tnediet fl-2021.